Tislima lil kanonku Dun Vinċenz Demikoli, is-saċerdot Karkariż maħbub minn kulħadd, dejjem man-nies imdawwar bil-ħbieb fil-ferħ u fin-niket. Ħab lil koppji li min jaf kemm minnhom għaqqad fis-sagrament ta' żwieġ. Qalbu dejjem viċin l-emigranti kif ukoll il-morda, saċerdot simpatiku bidejjat għal żminijietna li dejjem ħeġġeġ nies biex jersqu lejn il-Knisja, dejjem bitbissima fuq fommu u b'dik iċ-ċajta li ma tonqos. Il-kor ta' tfal li mexxa fil-Bażilika ta' Santa Elena baqa' sinonimu miegħu. Il-futbol, l-asafar u l-pjanti kienu l-passatempi favoriti tiegħu. Serva ta' direttur spiritwali, viċi parroku u kanonku tal-Kolleġjata Elenjana, kappillan tal-Ibraċ ta' San Ġusepp Ħaddiem f'Birkirkara u San Girgorf ta' Sliema. Dun Vinċenz Demikoli li ingħaqad mal-Mulej fl-14 ta' Settembru ingħata l-aħħar tislima waqt qudiesa konċelebrata minn Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna. Kienu diversi l-Karkariżi li esprimew id-dispjaċir u s-soba għat-telfa tal-kanonku Dun Vinċenz Demikoli. Fost l-oħrajn spikka kumment partikolari li kien jaqra: Dun Vinċenz kien uniku fl-istil u fil-metodu, bla wisq sforz għax hekk kien maġun biex għal tant snin serva lill-Alla f'mijiet kbar ta' qlub u ta' familji. ċensu tagħna jibqa' dejjem magħna. Grazzi tal-biberija, grazzi ta' kull ma wettaqt, għad nerġgħu niltaqgħu. Issa strieħ fi sliem etern u Santa Lena tkompli tħaddnek mas-salib li tul ħajtek ħabbejt u xandart. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni funebri kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Adrien Delija, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamid-Dimek, deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, kunsillieri u rappreżentanti tal-Aqdiet Karkariżi.